Konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat staqsa jekk kienx hemm xi ministru li ċempel lill-pulizija u talab biex tinħeles persuna mill-lokab. Joseph Muscat qal li din hija akkuża serja ħafna u jeħtieġ tweġiba min-naħa tal-Ministru konċernat. Il-mexxej Laburista għamel din il-mistoqsija meta kienet iwieġeb kummenti ta' ġurnalista tal-Partit Nazzjonalista. Ngħidlek li hemm ministru li ċempel pulizija biex jinħeles persuna mill-ħabs. Mhux gravi. Sa dan it-tant dwar il-każ tal-loti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta, Joseph Muscat saħaq illi dak li jgħottu ma dawk l-emails illi jistgħu jimplikaw lill-Ministru Austin Gatt. Il-kwistjoni mhux xi vvota Dr. Gatt jew ma vvutax Dr. Gatt. Għax jista' jkun hemm aktar minn verżjoni waħda x'jaqbillu jagħmel Dr. Gatt jekk huwa implikat din l-affari. Mhux qed ngħid li huwa implikat din l-affari aħna li s'issa nafu huwa li Dr. Gatt meta ħarġet l-ewwel aħbar kien qal illi kienet xi laqa fir-rigward tal-kostitwenza u mbagħad issa nsiru nafu li hemm mill-inqas żewġ korrispondenzi waħda pubblikata mis-Sunday Times u l-oħra pubblikata mill-Malta Today illi fejn l-aġent taż-żejt jinforma lil mother company li iltaqa' mal-Ministru u anke ma' top officials ta' l-Ena Malta. Jien naħseb jekk xi ħadd qiegħed jgħid għax irkupraw il-Gvern irkupra 250,000, naħseb din hija the cherry on the cake u naħseb li ħadd m'għandu illużjoni illi fuq €1,000,000 kuljum għal dan l-aħħar snin, il-bambin jaf kemm ilna snin, xi ħadd ħajilludi ruħu fuq €250,000 dawn tips. Dwar din il-proklama l-ġurnal The Times irrapporta li fil-verżjoni finali il-President tar-Repubblika inkluda żewġ kundizzjonijiet importanti li ma kinux hemm qabel. Kien id-deputat Laburista Evarist Bartolo li aktar kmieni din il-ġimgħa staqsa x'bidliet kien hemm bejn il-verżjoni tal-proklama tal-Kabinett u dik maħruġa mill-President tar-Repubblika. The Times irrapporta li kien il-President tar-Repubblika illi talab li tiddaħħal il-klawżola biex George Farrugia, in-negozjant Malti li talab il-proklama, jagħti l-informazzjoni kollha illi jaf dwar dan il-każ. Jiġifieri li George Farrugia jgħid mhux biss meta ltaqa' iżda xi kliem intqal fil-laqat li huwa kellu. Dan ifisser li kundizzjoni daqstant importanti dwar dan l-iskandlu illi ħafna qed iqisuh bħala l-ar wieħed fl-istorja ta' pajjiżna iddaħlet biss fuq insistenza tal-President tar-Repubblika.